Il-ġimgħa l-oħra ċ-ċifri tal-NSO urew livelli rekord ta' inflazzjoni u issa konferma oħra din id-darba bl-indiċi tal-prezzijiet. Hija din l-aħħar minn sensiela ta' konfermi ta' kemm verament qed tola l-ħajja. Il-ġimgħa l-oħra permezz ta' statistika pubblikata mill-NSO sirna nafu li sa minn Ġunju tal-2021 il-prezzijiet olew xahar wara xahar mill-livell taħt il-1% għal livell ta' 5.8% f'inqas minn sena. Fil-fatt, l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika wara kif fl-aħħar 12 xahar ir-rata tal-inflazzjoni żdiedet b'aktar minn 5 punti perċentwali. Fl-aħħar xahar biss, l-għolli tal-ħajja żdiedet b'0.4 punti perċentwali. L-NSO ikkonferma li l-aktar li qed jaffettwa din iż-żieda li issa qed issir waħda allarmanti huwa l-prezz tal-ikel u x-xorb non alkoholiku. Fi kliem sempliċi l-aktar oġġetti bażiċi huma l-aktar affarijiet li qed jitfgħu pis fuq il-familji. Dwar dan, matul il-jum ta' tlieta, staqsejna lill-Prim Ministru Robert Abela sabiex jgħidilna x'qed jagħmel il-Gvern fid-dawl tal-fatt li l-inflazzjoni laħqet iċ-ċifra allarmanti ta' 5.8%. L-inflazzjoni f'pajjiżna hija ta' 5.8%, jiġifieri l-inqas rata ta' inflazzjoni. Imma xorta waħda toqros, u dik hija r-realtà li l-aktar qed iħossu l-inqas li jistgħu fis-soċjetà tagħna. U jekk tgħidli xi ħaġa li tħassibni ngħidlek l-iva. Ix-xejra li toħroġ mill-istatistika pubblikata mill-NSO hija waħda li titlob azzjoni llum qabel għada u kien għalhekk li fl-aħħar jiem issoktaw is-sejħiet biex il-Gvern jindirizza din il-problema li aktar ma jmur aktar qed tkompli tigrava. Fuqhom kulħadd iż-żieda tal-għoli tal-ħajja li anke meta f'Ottubru li għadda l-inflazzjoni kienet diġà bdiet tisplodi, dakinhar il-Maltin ingħataw 175. Għal ħafna nies din ma kienx biżżejjed u issa qed jisperaw li l-għajnuna tkun ferm differenti. As we speak, għadna wkoll għaddejjin b'aktar diskussjonijiet biex naraw kif nistgħu propju nilqgħu għal dan l-effett inflazzjonarju fis-settur tal-ikel. Naturalment tal-aħħar aħna bħala Gvern ma kellniex nibqgħu sensittivi lejn il-bżonnijiet u realtajiet tan-nies mhux biss li nħossu għalihom imma li mbagħad nagħtu miżuri konkreti biex inkunu nistgħu kontinwament nilqgħu kemm jista' jkun għal dan l-effett negattiv ta' inflazzjoni ta' żieda fil-prezzijiet jiġifieri. U fil-waqt li l-Gvern għadu għaddej bid-diskussjonijiet l-NSO ippubblika dejta oħra din id-darba li turi kif l-indiċi tal-prezzijiet issa żdied b'aktar minn 6%. Dan l-indiċi kien inqas minn 0.25% fi frar tal-2021, sena u 4 xhur wara sploda għal 6.02%. Fis-sena 2022 biss tela b'madwar 4 punti perċentwali. L-aħħar statistika tal-NSO terġa' tikkonferma kif l-iktar li qed jola fil-prezz huwa l-ikel, l-aktar dak bażiku, xejra li mistennija tkompli tippersisti jekk kif aktar ma jmur aktar qed joħorġu aħbarijiet ta' prodotti li se jkun impossibbli li prezzhom ma jiżdiedx.